l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Il-kap nazzjonalista Bernard Grech kompla joħroġ fil-beraħ il-manuvri li qed jagħmel biex jibża għal postu wara stejjer fil-medja indipendenti jiżvelaw intriċċi li għaddejjin biex wara l-elezzjonijiet ta' Ġunju jkun hemm min jipponta għal post il-kap. Bernard Grech qal li hu se jibqa' hemm. Inti tara l-pożizzjoni tiegħek fiex tkun wara l-elezzjoni tal-Parlament Ewropej. F'liema sens. M'għandekx sib illi you hang your gloves wara l-elezzjoni tal-Parlament Ewropej. Ġivint għattajt li, mur nil-aploba futbol tajjeb u għed naħseb fil-rizultat. Fl-istess program għan li Mezzola għandha ċans tibqa' Brussell. Dikjarazzjoni li ħsib waraja u li Grech iżomm lil Mezzola l-bod biex jibża l-postu. Roberta Mezzola għandha ċans kbir ħafna iva li tkompli fil-pożizzjoni li qiegħda. Din il-ġimgħa Bernard Grech flimkien ma' Mezzola, Simon Busuttil u Beppe Fenakadami fost oħrajn kien f'Bukarest għal Kungress tal-Partit Popolari Ewropew fejn Ursula von der Leyen ħadet in-nomina biex tkun hi il-kandidat tal-Popolari Ewropej għal kariga ta' President tal-Kummissjoni Ewropea. Qatt li ta' Mezzola ma ħadu gost xejn bih għax ta' u li tkun hi flok von der Leyen. Fl-istess waqt dawk li jmexxu lil kap Bernard Grech ħadu gost b'dan l-iżvilupp iżda isset jimbuttaw biex Mezzola żomm posta fil-Parlament Ewropew. Dan apparti li fil-medja feġġew dettalji ġodda fejn Alex Borch u Darin Karabot qed jissemmew biex jisfidaw lil kap. Borch għandu warajh lill-ex kap Adrian Delija waqt li Darin Karabot hemm warajh Claudio Grech, il-filjozz ta' Austin Gatt.